Il-Partit Nazzjonalista issa li għaddaw 24 siegħa minn xhieda xokkanti fil-qorti nnota illi Robert Abela waqa' fil-muta. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Żamid Dimek spjega li f'dan l-istadju l-Partit Nazzjonalista huwa fid-dover illi jagħmel qatt ta' mistoqsijiet lill-Prim Ministru Robert Abela. Fosthom jekk hemm xi patt bejn Robert Abela u Joseph Muscat illi jfisser illi Chris Cardona ma jitneħħiex minn deputat mexxej tal-Partit Laburista jiġri x'jiġri, anke jekk dan ikun implikat fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Xi jaf Chris Cardona fuq Robert Abela illi bih xtara silenzju l-kompliċità tal-Prim Ministru. X'fih il-mobile ta' Chris Cardona tant illi jekk jiġi fl-idejn iwaqqa gvern fi kliem mandant tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Partit Nazzjonalista staqsa wkoll jekk il-Prim Ministru hux sejjer min jeddu jitlob li l-Pulizija tinvestiga bl-aktar mod assolut u immedjat l-allegazzjonijiet kollha li saru fil-qorti, mhux biss fil-konfront ta' Chris Cardona imma anke fil-konfront ta' Silvio Valletta. U għall-Prim Ministru normalità tfisser li jibqa' dej bħal Prim Ministru ta' qablu li nafu kif kellu jitlaq mill-poter f'ambjent ta' impunità sħiħa favur nies bħal Keith Kembri u l-klikka li kien hemm Kastilja. Partit Nazzjonalista staqsa wkoll jekk dan kienx il-patt imxajtan bejnu u bejn Joseph Muscat. Dawn huma id-domandi li l-Partit Nazzjonalista qed jistaqsi fejn fisem il-poplu onestu biżel ta' pajjiżna qed jistenna tweġiba immedjata mingħand Robert Abela.